kif filosofi poeti biex mistoqsija lilhom staqsejt. X'inhi l-imħabba kbira taż-żgħażagħ din it-tweġiba f'qalbi ħassejt. L-imħabbiba ġo beżok isseħ ħaġa li l-qalbek tmiss u li sejħula kiss. L-imħabbib bewsa ħelwa zokkor li jimmutaw xiftejn waqt li jingħalqu l-għajnejn u waqt il-qalbi tambar bil-ħerqa u tħoss il-vini jikwu bin-nar. Sew jekk tingħata ċar jew bis-serqa fin-nofs tal-lejla fleqel tan-nar. Mort sibt il-freaks, hells angels u hippies u mistoqsija lilhom tennejt. L-istess tweġiba dejjem ħadd minnhom u mbagħad fi kliem dawn kollha jinġejt. L-imħabbiba ġo beżok isseħ ħaġa li l-qalbek tmiss u li sejħula kiss. L-imħabbib bewsa ħelwa zokkor li jimbuttaw ix-xiftejn waqt li jingħalqu l-għajnejn u waqt il-qalbi tambar bil-ħerqa u tħoss il-vini jikwu bin-nar. Sew jekk tingħata ċar jew bis-serqa fin-nofs tal-lejla fleqel tan-nar. L-imħabbiba ġo beżok isseħ ħaġa li l-qalbek tmiss u li sejħula kiss. L-imħabbib bewsa ħelwa zokkor li jimbuttaw ix-xiftejn waqt li jingħalqu l-għajnejn. Kemm Italjani u kemm l-Ispanjoli, il-Ġermaniżi, Ingliżi u Maltin. Staqsejthom kollha x'jifhmu bl-imħabba u t-tweġiba tagħhom din. L-imħabbiba ġo bewsa u Grazzi. Wieħed mill-iktar aspetti ċitanti tal-kunċert huma